jien kont nistħi ħafna, imma dak it-tip li kif kien ikellimni xi ħadd jew kont nifqa' nikbi, jew inkella kont niħmar u ninfixel. Jien pereżempju waħda mill-ikbar struggles li kelli meta kelli l-sem kienet li intellajt ħafna fil-weight. ċirlu mill-ġurnata pereżempju kulħadd jgħidli għandek ġisem bħal dak, kif inti tista' tħossok insecure? Jiena kien ikolli ġranet fejn ma rridx noħroġ mis-sodda. Imma kelli żgħira du newborn. Ġifieri ir-responsabilità taż-żgħir kienet totalment fuqi. Kelli postnatal depression ukoll fejn jiena again, din hija xi ħaġa li dak iż-żmien ma tantx konna nisimgħu dwarha. Kellek postnatal depression. Jiena kelli postnatal depression li jien pereżempju kont super li obsessed fuq Sam. So, jiena ħajti randomly enough. L-affarijiet kollha negattivi li għaddejt minnhom kienu letteralment mod ta' kif Sara tista' tikber. Għax dak mhux missieru ta'. Tweġġani, mhux ħanejlek ma tweġġanix, però fl-istess ħin mbagħad I go back into appreciating il-fatt illi ara kemm għandi raġel tajjeb tasal f'punt fejn tifhem dak kollu li għadda li għaddejt minnu u tammira lilek innifsek sabiħa ħafna. Sera Bajjada, il-mistiedna li jmiss fuq Kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.